għal ħames sena konsekuttiva t-nedew l applikazzjonijiet għal inizjattiva tal-Kalġer Pass. Inizjattiva li permess taħħas kaj jelf Malta u Fawdex ikun jistaw jattiraw fih dawn u u attivitajiet artistiċi għal beneficju tal-istudenti taħħom. Din is sena b'differenza għal snin preċedenti, di l-inizjattiva ser tkun miftuħaw wkoll għal iskaj post sekondari. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, ntqalu kol kif għal din is-sena qed jiġu mbuttati wirijiet diġitali. Minn din is-sena qegħdin ukoll inħajru produzzjonijiet li jistgħu jmorru mill-ewwel li jintweraw online. Sfortunatament ma nafux se tkun is-sitwazzjoni jalla l-pandemija tgħaddi imma qegħdin nippreparaw rwieħna għal kull eventwalità. Il-Ministru għal-Kultura Jose Herrera sostna l-importanza ta' inizjattivi ta' dan it-tip u spiegaw kol kif għal din is-sena qed jiġu allokati 200.000 euro bħala fondi mill-Gvern. L-idea tiegħu li aħna pala Ministeru, pala Kunsillat tal-Arti u kol, ninjettaw għammont konsolidarifu ta' flus, ninjettaw għammont biex inħajru artisti ikunu kreativi u jinidu proġetti fl-iskejjel tagħna. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici appella sabiex l-iskejjel jagħmlu użu minn din lodda li li iġpruna l-kreattività fl-imħuħ tal-istudenti. Aħna rridu tfal illi jkunu preparati mhux biss fuq il-linja akademika jew vokazzjonali jew applikata, imma anke fejn jidħol il-kreattività. Aħna rridu tfal illi joħolmu illi jkunu kreattivi li ma jiddejqux iħarsu l affarijiet b'mod blenti differenti u dan huwa bis tal-input kulturali. Il-produzzjonijiet taħt il-kappa tal-Culture Pass varjaw u jirrapprezentaw kull forma ta' arti, inklus fin, teatru, mużika, arti vizuali, letteratura, film u wirt. Il-linji gwida jinsabu online fuq is-sit tal-Kunsil tal-Arti f'Malta u l-applikazzjonijiet għandhom jitbatu sal-21 ta'